Kienem reazzjonijiet imħalta minn ħafna nies, ġifieri across the board. Jien ħadd pjaċir bħala kap eżekuttiv ta' Partit Laburista li rajt nies attivisti tal-partit illi semmaw leħenhom. Jiena nieħu pjaċir nara l-attivisti tal-partit semmaw leħenhom. Dak il-ħajja u d-dinamizmu tal-partit. Dak il-mument illi xorta b'rispett, ġifieri. Imma dak il-mument illi xi ħadd fil-Partit Laburista jħoss li ma jistax jitkellem għaliex jaqtawlu rasu jew inkella ikollu repercussions, dak il-moment illi nfallu bħala partit, hekk ġara fil-Partit Nazzjonalista u aħna nitgħallmu mill-Partit Nazzjonalista. Imma jiena naħseb illi anke fid-dawl kif semmejt inti illi kellna budget bħal dak, għandna miżura b'saħħi tagħli pereżempju jintoġobni ħafna li ħanneħħu l-plastik minn Malta. Jiġifieri, speċjalment il-fliex kien tal-plastik. Jiġifieri, mbagħad naraw xi ħaġa bħal di, jiena naħseb illi hemm bżonn u perswas illi jittieħdu l-azzjonijiet għaliex diġà rajna li se jkun hemm anke konsultazzjoni fuq il-policy biex tinbidel, eċetera, eċetera. Jiena ħana dikumment mhux se jkun fuq persuni partikolari jew każijiet partikolari, però jien ngħid il-ħnieżer qegħdin hemm għar-razzett mhux għat-toroq tagħna. Jiġifieri kulħadd jieħu pjaċir jaqla lira, però qegħ noqogħdu attenti u għandna obbligu li nikkontrollaw ċertu ħniżrijiet. Ġifiri, huwa obbligu kemm bħala Partit Soċjalista imma anke bħala kwalunkwe gvern illi ċertu affarijiet illi jkunu too much ma jsirux. U nerġa' ngħid mhux qed ngħid l-ebda każ partikolari, qed ngħaddih bħala statement għaliex iċ-ċittadini dak li jħossu, kulħadd jieħu pjaċir jekk jaqla lira, imma mbagħad hemm ċertu affarijiet li jkunu too much. U dak kien il-messaġġ.